Studenti Agostinjani fil-Kulleġġ ta' St. Augustine fil-kampus sekondarju qed jaħdmu qatih sabiex nhar it-23 u l-24 ta' Mejju fis-7:15 fis-sala tal-kampus tal-primarja Il-Marsa itellgħu dramm li jġib l-isem ta' Is-Saltna Msaħra. Dan id-dramm idur ma' familja reali tar-raħal ta' Ħalbabaw, raħal mimli ħajja u divertiment. Rodrigo u l-prinċep li jmiss biex jieħu s-saltna fideh, hekk kif missieru qed jikber fl-età. Iżda Rodrigo jiġih suspett li dan ma kienx se jseħħ, ħaseb li s-saltna se tingħata lil ħuh iż-żgħir Darius. Il-kilba għal-poter elbitu u jispiċċa jagħmel affarijiet li ma jitwemnux. One News żar prova fil-waqt li tkellem maħut involuti. Roberto D'Amato l-kittib u l-koordinatur spjegalna l-proċess li għaddew minnu sabiex waslu lejn l-aħħar tal-preparamenti fil-waqt li qal kif minkejja li l-iskola tibqa' għaddejja, il-kast u l-kru kollu u impenjat li jaħdem u jtella l-aqwa spettaklu. Din il-produzzjoni titlob ħafna ammont ovvjament ta' xogħol minn wara l-kwinti, bdejna ovvjament billi setjajna naqal meta ħassir, ovvjament inkitbet il-play li hija xi ħaġa xogħol oriġinali li ktibna aħna propju għal din il-produzzjoni. Mbagħad kien hemm l-auditions biex jintażlu l-karattri u mbagħad eventwalment bdejna bir-rehearsals sakemm qegħdin immexxu kollox għan-naħab tal-primarja. Il-kast ukoll tkellem mal-mikrofonu ta' One u qalilna kif jinsabu vera eċitati u ħerqana li jagħtu prestazzjoni mill-aqwa. Dina li hija xi ħaġa ġdida u qatt ma suspettajt li konsensi bada daqshekk sabiħa. Ma konx naf li se nġib karattru daqshekk kbir u xorta sabiħet insiba. Ma konx naf li ħaninnata dan il-karattru, imma naħseb li issa li jiena dan il-karattru sejrin tajjeb ħafna bħala tim. Wara l-palku dak li jidher hemm gruppi ieħor ta' studenti li jieħdu ħsieb l-armar tal-palk u l-aspett tekniku fosthom is-sound u d-dawl. One News tkellem ukoll ma' wħud mill-istudenti parti mill-crew. Jiena l-involviment tiegħi huwa ta' wara-l-park li nieħu ħsieb is-sound u nara li kollox imur tajjeb. Jiena x-xogħol tiegħi huwa li nitfa' il-props mal fuq il-palk u ngħin il-ħbieb tiegħi wkoll. Għal aktar informazzjoni u biljetti wieħed jista' jżur il-paġna soċjali tal-kulleġġ.